Il-Kunsillieri Nazzjonalista fil-Mellieħa nnotaw b'dispjaċir dak li ġara t-tnejn li għadda waqt laqgħa urġenti mitluba minnhom stess sabiex jassiguraw li l-Kunsill jipproteġi l-interess tan-nies fir-rigward tal-bypass tal-Mellieħa, magħruf aħjar bħala triq Lewis Wettinger u fl-inħawi ta' Marsija. F'din il-laqgħa l-Kunsillieri Nazzjonalisti ppreżentaw mozzjoni fejn talbu numru ta' assigurazzjonijiet fl-interess tal-Mellieħin. Fit-tmiem din il-laqgħa, is-Sindku informa lil dawk preżenti li kienet se tkompli laqgħa ordinarja tal-Kunsill u tkompli d-diskussjoni kif indikat fl-aġenda. Fil-laqgħa ordinarja, is-Sindku rrakkomanda l-vot fuq il-mozzjoni għall-laqgħa li jmiss tal-Kunsill li se ssir fis-16 ta' April biex il-Kunsillieri tal-Partit Laburista ikunu jistgħu jaraw il-mozzjoni fid-dettall minħabba li kienet għadha kif ġiet ippreżentata. Dan minkejja li hemm stipulat fl-att tal-Kunsilli Lokali li mozzjoni tista' titressaq waqt il-laqgħa tal-Kunsill sakemm tkun relatata max-xogħol indikat fuq l-aġenda. Filwaqt li l-Kunsillieri Nazzjonalisti mxew mal-liġi meta resqu l-mozzjoni, in-nies fil-Mellieħa u dawk li jagħmlu użu mill-bypass ġew imċaħda milli ssir laqgħa pubblika. Fis-stqarrija l-Kunsillieri Nazzjonalisti assiguraw lil Mellieħin li se jkomplu jaħdmu biex jiġi assigurat li ħadd ma jisraq dak li bidrit huwa tal-komunità, kif ukoll se jaraw li residenti fl-inħawi ta' Marsija jibqgħu jgħixu fil-proprjetà tagħhom mingħajr inkonvenjent żejjed minn terzi. Net News tkellem mal-kellim tal-Partit Nazzjonalista responsabbli mill-Kunsilli Lokali Robert Kutajjar. Il-Partit Nazzjonalista kull ma qed jitlobu li dak li hu tal-poplu jingħata lura. Dak li n-nies sa ftit tal-ġimgħatilu kienu jagħmlu użu minna lura il-bypass b'4 lanes aħna qegħdin ngħidu li dak li ttieħed lill-poplu jerġa' jingħata. Il-Kunsillieri Nazzjonalisti wedu li se jibqgħu jinsistu li l-bypass tibqa' b'4 karreġġjati kif dejjem kienet, filwaqt li se jibqgħu jitolbu l-assigurazzjonijiet kollha meħtieġa li din it-triq ma tkunx perikoluża għal mijiet ta' sewwieqa li jgħaddu minnha ta' kuljum. It-tħassib tal-Kunsillieri u tan-nies qed tiżdied meta minkejja l-wegħda tal-Ministru Ian Borch li l-bypass tibqa' b'4 karreġġjati u bicycle lane ix-xogħol baqa' għaddej b'ritmu maġġel. Fl-aħħar nett, irringrazzjaw lir-residenti kollha li attendew u pparteċipaw għall-laqgħa b'urġenza. Dan ikompli juri li dak li jridu l-Kunsillieri Nazzjonalisti huwa l-istess li jridu n-nies tal-Mellieħa.